Il-Prim Ministru Robert Abela kompla b'attakk sistematiku fuq il-Maġistrat Gabriella Vella war minn hekk kompla jmina xogħol il-Maġistrat billi jnissel dubji qawwijin fil-ħidma tal-Maġistrat Vella brabta mal-inkjesta ta' Vitals. It-tnejn filgħodu Robert Abela kompla bl-insinwazzjonijiet fil-konfront tal-Maġistrat Vella fejn insista b'mod irresponsabbli illi t-timing tal-eluq tal-inkjesta kien wieħed dubjus u magħmul biex jinfluwenza eżitu politiku. Mistoqsim il-ġurnalisti għalfejn qed jinkwetaħ daqshekk it-timing tal-inkjesta u mhux il-kontenut Abela is-sokta bl-attakki tiegħu fuq il-Maġistrat. Possibbli ma jwassalx anka f'dubji fik li qed issaqsini din id-domanda ċertament li wassalhom fil-poplu kollha. I'm asking about the content of the inquiry itself. Għaliex it-timeline ma tistax taraħ b'mod iżolat. U minkejja illi l-qorti f'żewġ istanzi sabet illi min suppost ħaħsib l-interessi tal-familji Maltin u Awċin ħadem f'konġura mal-barranin biex isir frodi ta' mijiet ta' miljuni ta' euro, Abela jinsab inkwetat aktar fuq it-timeline milli fuq il-fatti li hemm fl-inkjesta. Li jinkwetani l-aktar huwa mhux biss li jikkoinċidi mat-timeline elettorali, imma naturalment jikkoinċidi biex jinfluwenza l-istess. Fil-waqt li fl-aħħar jumejn il-pajjiż sar jaf b'aktar dettalji li jexħtu del fuq dan l-iskandlu bla ebda preċedent, bit-Times of Malta tirrapporta li allegatament Shawkat Ali fetaħ kumpaniji f'Dubaj l-Kiċ Kembri u Konrad Mizzi illi sansitra kien illi gwida lil Xkembri biex jiftaħ kumpaniji l-Panama u illi kien hemm political fund jew slush fund biex jgħaddi tal-inqas miljun euro għall-interessi politiċi. Abela injora dawn ir-rivelazzjonijiet u, ironikament, fil-waqt li qal li jrid iħalli l-ġudikatura taħdem f'serenità, kompla jixħed dubji fuq xogħol il-Maġistrat Vella. Dwar il-proċedura li tmexxiet s'issa, nkun qed nonqos milli nistqar illi jekk ma nistqarx anzi, nkun qed nonqos milli nesprim il-preokkupazzjoni kbira tiegħi. U kif ukoll mbagħad l-għażla ta' dak it-timeline partikolari setax ukoll influwiet ukoll fuq affarijiet oħrajn. Minkejja dan kollu, Robert Abela għadu qed jibqa' jiddefendi lill-eks Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna u ma huwa qed jara xejn ħażin illi għandu Gvernatur tal-Bank Ċentrali akkużat bi frodi. U 4 ijiem wara illi l-korpi kostitwiti niżlu fit-toroq fosthom il-UHM Voice of the Workers, Moviment Graffiti, KNZ u KSU isejħu għar-riżenja ta' Cicluna, Abela baqa' jinjorhom u ddefendih b'saħħa. Tibqa' tinjorhom? Ninjorhom fl-ima sensi. Dwar Edward Cicluna esprimejt ruħi anka fuq domandi tiegħek għal diversi drabi l-pożizzjoni tibqa' dik illi Francesco Catania, Net News.